Bipjaċir nil-qamiel il-Gino Lombardi, bonġu Gino. Kif inti? Grazzjak tal-istedina, ninsab tajjeb. Dak l-għawa, dak Dal-għodu għaw ħafna trafik. Iva. Illum reġaw bdow, mux reġaw bdow ammont oħra ta' tfal. Tal-Università. Università, Sixth Form, il-Kindergardens u koll, ġifri allura bla dubri ta' xej jizdiet iktar traffiku u koll. Imma bat tiġi hawnhekk naqra aroma mis-xef tagħna. Issa jekk tibqa' magħna sardax tista' tibqa' taf bi-pjaċirek ngħidlek, ġifieri mhux vera Peter jista' jibqa' ġifieri għandna ikel għal kulħadd, ġifieri jekk m'għandekx jekk m'intix daqshekk maġġel tista' tibqa' magħna sal-11 tajjeb Gino. Mela inti qed hawnhekk Gino biex nitkellmu Nitkellmu ftit dwar ir-romanz il-ġdid tiegħek. Is-sigriet, jekk tippermetti li. Sigriet mingħajr artiklu. Grazzi. Sigriet? Sigriet. Ħanaraw hawnhekk. Dan huwa thriller. Tip ieħor mill-kollezzjoni tiegħek issa. Naqra xaw miktub fuq l-qoxra minn wara. Kif wasal id-dar Nigel laqgħu skiet perfett. Kullimkien kien mitfi. Kienu saru s-7:30 fil-għaxija u Roda kienet suppost li ilha kważi satejn li waslet lura, imma ma kienitx hemm. Beda jikkonfondi u deffes idu fil-but biex iċemplilha u beda miexi l-barra, ħalli jara l-karozza tagħha kienitx f'posta. Hemmhekk kif wasal, ħdejn is-salot ra lil xi ħadd imkebbeb fir-rokna tas-sufan. U jħallik bil-kurzita hemmhekk. Gino jgħidilna naqra dwar dan is-sigriet. Mela, sigriet huwa thriller, jekk irid id-direttur jista' jitfa'. Hemm filmat li preparajt mi qabel biex dak li jkun jifhem iktar l-istorja. Nistgħu naraw l-ewwel biċċa? Ħanaraw l-ewwel biċċa. Mela Gino huwa l-awtur tar-romanz Is-Sigriet kif nintaraw, nistgħu narawha bis-sound Peter. Mela ħanarawha bis-sound kif jigwidawna wkoll, ħalli tkunu tistgħu tifhmu iktar propju is-sigriet il-ktieb ta' Gino Lombardi. Sakkartu l-bib ta' wara. Ġrat li darba oħra di. Għarriġ ndaħħal fliles moċat li qed nitlaq minn moħħi. Who do you trust? How do you know? By how they appear? What they do? We all have secrets. Kulħadd għandu xi sigriet. Kulħadd għandu sigriet b'xi mod jew ieħor. Issa dejn l-istorja hija dwar negozjanta li għandha kumpanija li tieħu ħsieb il-websites u toħloq websites ta' kumpaniji oħra li ġurnata fost l-oħrajn tkeċċi lir-raġel tagħha mid-dar għax issibu ma' impjegata minn tagħha stess. Hemmhekk kif qed jidher fil-filmat. Però hemm ħafna iktar minn hekk. L-istorja hija eċitanti ħafna jkolli ngħid, ma nafx jekk naħsibix f'kull romanz li nikteb jien dan huwa d-disa wieħed li hija l-iktar storja eċitanti li ktibt sa issa. Għax hemm vjolenza domestika, hemm importazzjoni ta' tfajliet sbieħ mill-pajjiżi nordiċi ġo Malta għal prostituzzjoni, ġo l-gentlemen's clubs, etc. Hemm raġel li jibdel l-identità tiegħu biex jaħrab mill-pulizija. Hemm ħafna intriċċi li fl-aħħar jingħaqdu fi storja waħda u sorpriża kbira. Sissa kull min qrah ir-romanz ħadd ma ntebaħ min kien l-iktar wieħed kriminali li hemm fl-istorja. Ġifri għandek ħafna kurzitajiet. Hemm ħafna kurzitajiet. Ħafna. Inti dan mhux l-ewwel ktieb tiegħek Gino. Dak huwa d-disa. Id-disa ktibt kemm dom tad-dej propju fil-waqt li qegħdin naraw filmati illi jiddiskrivu din l-istorja. Dik kull ma hija l-filmat l-ewwel paġna. Il-filmat l-ewwel paġna? Dak huwa l-ewwel paġna biss. Ta' dan ir-romanz. Minn 400 u aktar paġni. Kont qed ngħidlek kemm dom tad-dej fuq dan il-ktieb? Dom tad-dej madwar sena u nofs fuq bħala kitba. Bħala kitba? Spiċċajtu fihom il-mara fit-8 ta' Marzu, però mbagħad jibqa' ħafna xogħol ta' proofreading biex tagħmel cover, biex tagħmel it-teaser, eċetera, eċetera, il-printing.
L-istess. Il-romans l-għonet huwa romans. Meta ngħidu romans? Għal min forsi qatt ma qara bil-Malti jew mhux il-linja tiegħu għax hawn tipi differenti ta' stejjer. Meta tgħid romans, x'qed tirreferi? Romans. Nifhmu. Jiena kif qedlek li ikolli aktar minn storja waħda. Kollha relatati ma' xulxin u fl-aħħar jingħaqdu f'konklużjoni waħda u l-istejjer kollha jingħaqdu ma' xulxin. Stejjer kollha m'hemmx xi mit storja, kull hemm tliet stejjer li għaddejjin simultanjament u meta tgħid romanz inti għandek l-imħabba hemm l-imħabba fih hemm violenza u hemm is-suspans li dejjem qed iġalek taqra aktar. Jiena inħobb nikteb chapters osra biex dak li jkun jekk illum nafu l-ħajja kemm immaġla, mela jekk inti Biex dak li jkun jgħid illum ħanaqla jekk inti kapitlu. għandek kwarta ċans taqra qrajt kapitlu mill-bidu sal-aħħar u mbagħad tkompli l-għada jew x'inhi jerġa' jkollok. Fil-fatt pereżempju kapitlu f'dan li ktib qed nara jisu żewġ 3 paġni pereżempju. 4 paġni massimu. 4 paġni massimu. Hawnhekk qed nara li hawn il fuq minn 100 kapitlu f'dan. 100 kapitlu hemm eżatt kombinazzjoni. Ġifieri u l-istorja tkompli bejn kapitlu. L-istorja tkompli minn storja. Jiena nikteb Malti sempliċi għaliex. Għax jiena l-uniku aim tiegħi huwa li jaqraw. Li nħajjar in-nies jaqraw. Xej ikunu qed jagħtu eżempju lil-oliedhom għax it-tfal nafu aw nismgħu ġenituri jgħidulek it-tfal tiegħi ma jridux jaqraw. Imma lilek qatt jarawk taqra. Mela jekk inti qed tixtieq li l-olidek jaqraw, għati l-ewwel eżempju. Għati l-eżempju u jarawk tieħu pjaċir taqra ktieb u mbagħad l-eżempju jkaxkar. Ġino, mistoqsija personali, għaliex tagħżel illi tikteb bil-Malti? L-ewwel ħaġa x'jiena Malti. U nħobb il-Malti u ċertu tibdil li sar fil-Malti iweġġali moħħi u widnejja. U għax nemmen l-ewwel m'għandek. Ma ssibu diffiċli biex tikteb bil-Malti jew. Nes per eżempju, għaftak minn ikon għedin nitkellmu ma' Dr. Mariella Mizzi dwar anka l-Facebook bil-Malti, so ċertu klim allura dak li jkun isibhom. Jiena ma nistax għalli għal-mod kif ikissru l-Malti biex jikbu fuq il-Facebook. Jiena anke jekk nikteb messaġġ, jekk hemm apostrofi li tindaħlu, jekk hemm il-koma, il-punctuation. Tawtu li inti, importanti ħafna. Konna qegħdin naraw il-paġna ta' Facebook minnaħa tad-direzzjoni, ġifier dak li jkun jista' jidħol fuq Facebook u kif inhi il-Facebook page tiegħi sigriet. Sigriet, ekku qegħdin naraw. Jistgħu jaraw dak il-filmat jekk jridu billi jidħlu YouTube. Tajjeb. U jiktbu sigriet ta' Gino Lombardi. Tafx nagħmlu issa aktar tard nixxerjaw ħanka. Mela, le tistgħu tixxerjaw fuq nixxerdu ħanka fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tajjeb. Kull min irid jista' jmur ġo kwalinkwa ħanut. Jiena nappella Gino illi l-għonet naqraw bil-Malti. Jiena fuq nota personali għaxet ninduna unnek li firmajtu li allura nirringrazzjak u kol ta' din il-firma u ta' dan il-rigal li ħana nżommu ħanka fil-librerija tagħna u nwedek li naqraħ u kol 50 tkin li kolli anka fil-għaxija jiena kopp ġifiri nintefa fil-sodda u noqgħod naqra l-istorja ta' sigrit. Aħjar mit-televizjoni. Imma importanti naraw televizjoni u kol, għax għandna programmi tajbin fil-għaxija. Imma għamil torqot tajb li taqra sarraġa. Jina nawguralek għal dan il-proġett li nedejt tal-jemilu, ġvera. U għallura nawguralek u koll li dan il-ktib ikun suċċess bħalma kienu l-kodba l-oħra kolla. Hemm xi ħsibijiet oħrajn għaddejjin tajb. Qiegħed nikteb l-24 kapitlu minn roman ġdid. U għandi 2 oħra mibdejjin. Moħħa ma jqafx, dejjem irid. Ġifieri, sena naqra tikteb l-24 kapitlu minn romanzi ieħor li. U 2 oħra. U 2 oħra draftjati. Ġifieri tieqaf minnaħa u tkompli fuq ħaġa oħra. Le, issa qed nikkonċentra fuq da li qed nikteb bħalissa. Però diġà hemm żewġ temi oħra. Mela l-qoddima bli terġa' tiġi waqt espresso nitkellmu dwar dan ir-romanz il-ġdid. Tajjeb, mela tinsewx illum issuġġerejnilkom il-ktieb ta' Gino Lombardi, il-ktieb Sigriet, ktieb bil-Malti li aħna nħeġġukom illi taqraw ukoll. Grazzi Gino.